Il-ġimgħa li ġejja se jibda xogħol infrastrutturali fi triq il-wied f'Ħalbalzan. Triq frekwentata mhux biss mir-residenti ta' Ħalbalzan imma anke minn ħafna sewwieqa li jgħaddu minn din it-triq sabiex jivvjaġġaw lejn postijiet oħra. Triq il-wied tinsab fi stat diżastruż u perikolus. Għaldaqstant tinbena mill-ġdid filwaqt li jsiru wkoll bankini ġodda u anki servizzi tal-ilma ġodda taħt it-triq. Aħbar li ntlaqet tajjeb mir-residenti ta' Ħalbalzan. Din hija triq li hija ta' importanza nazzjonali mhux biss lokali għax jgħaddu ħafna karozzi li jkunu sejrin lejn il-Mosta jew fid-direzzjoni opposta lejn Birkirkara, anke speċjalment mit-tlet irħula, jiġifieri Ħalbalzan, Ħallija u Ħattart, u kienet qed tkun ta' inkonvenjent kbir sewa residenti u anke għas-sewwieqa li għaddu minn din it-triq. U llum ħadna din l-aħbar sabiħa li l-ġimgħa li ġejja din it-triq li tinsab verament fi stat tal-biki kif qal il-Ministru ħatibda tkun irranġata. Il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Jien Borġ qal li triq il-wied f'Ħalbalzan kienet l-aktar triq li rċieva l-menti dwarha mhux biss mir-residenti ta' Ħalbalzan imma anke mill-pubbliku. Għaldaqstant il-Gvern ħass li għandu jagħti importanza lil din it-triq. La darba l-Kunsill Lokali ma kellux il-budget neċessarju sabiex jagħmilha. Bix-xogħol bżonn se jibda b'mod immedjat. Madankollu l-Ministru Jien Borġ fakkar kif l-eks Ministru Ostingat kien irrifjuta li jsiru xogħlijiet fi triq il-wied f'Ħalbalzan. Triq illi għalkemm qegħdin f'kunsil b'maġġoranza kbira nazzjonalista, pereżempju il-Ministru Ostingat lura fl-2012 meta kien hemm talba sabiex imqar isir patching sabiex jiraqqgħu din it-triq. Saħansitra kien qal isma' din mhux responsabilità tal-Gvern, din ix-xogħol irid jagħmlu l-Kunsill. U allura l-bidla fl-attitudni, l-bidla tal-politika tagħna li jisma' ma nistgħux nibqgħu nitfgħu il-pis fuq il-Kunsill Lokali. Intant l-Aġenzija tat-Toroq Infrastructure Malta għaddiet għal stadju ta' kumitat parlamentari. L-aħħar pass qabel l-Aġenzija tibda tiffunzjona kif spjega Fredrika Zoppardi minn Transport Malta. Iva, huwa tamat li fil-ġimgħat u xhur li ġejjin nwaqfu l-Aġenzija Infrastructure Malta li se tkun qiegħda twettaq il-proġetti kollha tat-toroq. Imma ma qadniex nistennew li din l-Aġenzija tkun imwaqfa u bdejna anke diversi toroq madwar Malta fosthom din li qegħdin hawnhekk illum triq il-wied ġewwa Ħalbalzan. La titwaqqaf l-Aġenzija b'investiment ta' 700 miljun euro se jsiru t-toroq kollha ta' Malta fi żmien 7 snin.